kien rettur tal-università imma għex ġo razzett tal-annimali. Il-bib tiegħu kien miftuħ il-ħin kollu. Il-bib ma kienx isakru. Qassis. Imma kieku ma sarx qassis, irid isir buffu taċ-ċirklu u jiżewweġ Ġappuniża. Insomma, hu ftit qassis, Strump. Il-fatt li hu qassis ma jfissirx li m'għandux difetti. Jiftakar bi preċiżjoni kull paġna ta' eluf ta' kotba li qara. Imma jinsa fejn ħalla l-karozza. Insa l-affarijiet ta' kuljumek li jienu int niftakru ħafna fihom. Jgħidulu l-qassis l-aħmar imma kien konsulent tal-Prim Ministru Edi Fenakadami. Illum m'għadniex naf li ma kienu l-ħsibijiet tiegħu l-ħsibijiet tiegħi, tant kienu iltaqgħu flimkien. Jiddiskrivuh bħala librerija fuq żewġ saqajn. Qatt ma ntqajt ma' moħħ bħal ta' Father Peter. Meqjus bħala wieħed minn l-aktar persuni intelligenti fid-dinja. Il-professur, l-qassis, l-ex-rettur tal-università, imma li kulħadd isejjaħlu Father Peter. Il-biografija ta' Father Peter Saracino Englott. Hawn ħal tarxin. F'din id-dar sempliċi għex Father Peter Saracino Englott. Dar mimlija kotba, ptates u sistema ta' filing bil-kaxxi tal-persil. Konna nidħlu intrata u kien hemm kamra, dil kamra kienet mimlija kotba. Father Peter kien iżomm ħafna karti f'kaxex tat-trapp tal-ħasil. Niftakar x'kultant kien daħan ġib din in-notar għandi xi ħaġa għax norikom. U kullum kien bil-karti. Karti jiġru l-emmulaw, il-tates jitlaw fuqhom, ma vera konfużjoni sħiħa. Wara li jaħsel il-ħwejja, għax kien jaħsel il-ħwejja tiegħu u tal-mamma tiegħu wkoll. Dal-pakketti kien iżommhom, dal-pakketti tal-karton, u fihom ipoġġi il-karton, kienu jservuh bħala files. Wallu kont tara file wieħed wara l-ieħor. Imma minkejja l-konfużjoni, Father Peter b'mod inkredibbli kien ikun jaf kull karta fejn qiegħda. Sakemm darba kien qed jikteb xi ħaġa tiegħi, karti inkredibilment hu kważi taħt il-karti u meta mort għadtu Peter dik għall-estejta. Għalliva, l-estejta, ma għandi kun kila għattus, għax insajt nittimgħu. Mid-dar ta' Father Peter joħroġ tifel ġirien tiegħu. Dan it-tifel se jagħmel l-eżami u Father Peter qed jgħinu fis-somom. Joħroġ it-tifel u fid-dar ta' Father Peter jidħol il-Ministru biex jgħinu fil-policy li jmiss. Kellu nies ġejjin b'ħafna proġett u pariri u hekk. U fost affarijiet imma kien hemm dat-tifel qed juħu l-privat mingħand professur tal-filosofija. F'din id-dar, Father Peter welled ħafna mill-ideat li komplew isawru lill-Partit Nazzjonalista. Fuq bażi permanenti kien wieħed mill-konsulenti speċjali għal żmien twil tal-Partit Nazzjonalista. Father Peter saħansitra kiteb uħud mill-aqwa diskorsi ta' Edi Fenakadami fi żmien li għamel Prim Ministru ta' Malta. L-ewwel net kien jgħid li hu xi rid jgħid. Mhux hekk. U mbagħad dejjem kien jirrevedihom hu. Kien hemm ċertu affarijiet, però bi żmien jiena tallimt tant konna ddiskutejna affarijiet flimkien illi illum m'għadniex naf li ma kienu l-ħsibijiet tiegħu u l-ħsibijiet tiegħi, tant kienu iltaqgħu flimkien. Father Peter kiteb ukoll xi diskorsi flimkien magħhom Franco. Kitibhom lil nies ta' fama internazzjonali. Dawn baqgħu ta' fama internazzjonali għadhom jikkwatawhom illum. Jiena nemmen Father Peter fl-1976 u forsi aktar tard. Kien wieħed mill-fawturi biex ngħidu hekk. Li għaġel l-ideoloġija moderna li nafu tal-Partit Nazzjonalista. Qabel ma Father Peter u oħrajn intervjenew biex jagħtu forma ideoloġika lill-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista kien għandhom magħluq ġobbozza tal-ħin, f'time warp, ġifieri. Mentri Father Peter u oħrajn fosthom insemm Louis Gallia, irnexxilhom ibidlu l-lingwaċ tal-mod kif jartikula l-argumenti politiċi il-Partit Nazzjonalista, beda jtih dimensjoni aktar illi tirrifletti mhux biss l-bżonnijiet
tradizjonali klero legali li mibni fuq il-Partit Nazzjonalista, imma anki ta' nies ordinarji ta' nies tal-ħaddiema tax-xogħol. Kważi snin 60 meta ġejt lura Malta jiena bdejt immexxi l-ideat bħall-wirt komuni, eċetera, li ġew adottati mill-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien fil-gvern. Fis-snin mbagħad sabejn meta kien il-gvern ta' Minta u kien hemm il-teddid kbir lejn id-drittijiet fondamentali tal-bniedem. Kien hemm il-problemi dwar l-università u l-edukazzjoni u dwar il-Knisja. Allura hemmhekk bħala assis, speċjalment imħabba t-teddida l-drittijiet fondamentali tal-bniedem, ħassejt il-bżonn li nimpenja ruħi mhux biss bħala advisor tal-gvern u bħala parti mill-sejjaħ arkitett, parti minn li kont qed ngħin biex titfassal il-politika tal-gvern fil-qasam internazzjonali. Jiena ngħid li Fader Peter Serġio naħseb kieku qatt il-barra mill-politika u se tagħmel politika oħra, tajjeb, se tagħmel politika oħra, naħseb kien ikun aħjar li ma ċappas m'ebda partit. Jiena nemmen Fader Peter l-utilità tiegħu kienet li joqgħod il fuq miż-żewġ partiti, kemm jista' jkun ma jkollux x'jaqsam magħhom u jkun tappunt ta' referenza filosofika għaż-żewġ partiti. Hawn Malta sfortunatament din hija s-sitwazzjoni meta tmisma' partit inti tkun iċċappast ma naħa jew ma oħra. Meta ntalab jagħti il-pariri dejjem tom. Fader Peter kien anke jagħti pariri lill-Partit Laburista. U magħruf li kien konsulent ta' Edi Fenek Adami, ma nafx kemm jafu li Don Mintoff ġieli darfu għal xi pariri. Minkejja li kien jagħti pariri li żewġ naħat, ġieli jagħmlulu xi vendikazzjoni wkoll. Nafu wkoll li darba minnhom f'din id-dar li kellhom ħattar xin, Fader Peter jiġi lura u jara il-bib miżbuħ mill-ġdid. U jista' jkun li anke l-faċċata, imma naf li l-bib żgur. U skopra li l-ġara kien li matul il-ġurnata xi ħadd bħala vendikazzjoni kien waddablu xi żeba. Il-ġirien indunaw u biex ma jiġix lura u jara l-vendikazzjoni, żebgħu il-bib mill-ġdid, jiġifieri sabu ġdid fi avant. 5 ta' Diċembru 1986, fil-Każin Nazzjonalista tal-Gudja jinqatel Raymond Caruana. Edi Fenek Adami, flok jorganizza mass meeting, jitlob lil Fader Peter jagħmel velja ta' talb, miġbura il-Partitarji Nazzjonalisti. Sejjaħli dik nhar u qalli jiena ma rridx nagħmel meeting, mass meeting, għaliex naf li jekk insejjaħ mass meeting f'dan il-moment, ir-rabja tan-nies kienet tali li ma kienx ikun possibbli niżommhom. Għandix irrid nagħmlu hija velja reliġjuża. Niltaqgħu hemmhekk fuq l-għadba tal-Każin fejn kien inqatel Raymond Caruana. Għalli urrid lilek bħala qassis tkellem lin-nies b'ispirtu ta' talb f'dik is-sitwazzjoni. Ma tridx tgħidilhom mill-bidu aħfru għax se jkollok reazzjoni negattiva. Imma trid twassalhom bi-proċess ta' din il-velja biex jaslu li jaħfru. Trid tagħmel diskors li jippaċifikhom. Fader Peter jagħmel id-diskors u jirnexxielu jikkalma lill-Partitarji Nazzjonalisti. 1951, ta' 15-il sena, Fader Peter jidħol l-università. Wara jmur jistudja l-filosofija fl-Università ta' Oxford bħala Rhodes Scholar. Jkompli l-istudji tiegħu fl-Istitut Kattoliku ta' Pariġi u l-Università Kattolika f'Milan. Kull fejn studja barra kien għaddejjem minn perjodu ta' deb, ġifieri u studja Oxford bejn il-55 u 58.
f'perjodu li u renomat fl-istorja tal-filosofija tas-seklu 20 bħala perjodu mill-aktar fertili għal-filosofija speċjalment f'dik l-università. Father Peter jagħti lectures diversi pajjiżi fosthom universitajiet fi Franza, l-Italja, Amerika, il-Brażil u fil-kumplament għad-dinja. Darba kont Milan għal-konferenza fuq il-Midja u l-Familja. U kellu jagħmel is-sintesi tal-kungress, kungress ta' diversi ċranet. Ma kulħadd baqa' mbellaħ. Għax da, tant it-truf li kien hemm għadhom flimkien li qisna smajna kungress differenti. Iċ-ċabċiba tan-nies kollha li kien hemm fis-sala bil-wiefqa damet ħafna minuti. Għax kulħadd baqa' mbellaħ. Hija ironika li wieħed mill-aktar persuni intelligenti fid-dinja jaqla daqqa tajba fuq rasu meta jitwielet. L-għada li twielet, Father Peter waqqoħ fuq rasu u wuġi li ċajta li jgħid l-effetti għadhom jidru sal-lum. Father Peter studja Milan u f'Milan Father Peter għamel perjodu jgħallem ukoll. Waqt li kunet jgħallem f'Milan, om Father Peter timrat. Waqt li kien hemmhekk, il-mama tata stroke poplasija u ġiet bedridden. Father Peter jinżel lura Malta. Telaq minn fejkin, telaq ix-xogħol kollu li kellu li kien qed jagħmel hemmhekk konnessjoni mal-arti u mal-filosofija u ġi Malta u iddedika ruħu kompletament għalija. Fil-li kont ikun qed niddiskuti miegħu ħsibijiet filosofiċi, ħsibijiet politiċi, diversi suġġetti. Fil-li b'daqqa waħda mill-kamra ta' ġewwa, l-aħħar kamra li kellu, kien ikun hemm il-mama tiegħu fis-sodda għax ma kienx tifla ħedqhom u tibda tajjatlu. U kien qum u jmur u jbiddilla u jaħsilla u jaħsilha u jitmaħħa. Mil-belt fej kienu joqogħdu, jitilqu lejn ħal tarxin. Il-belt kienna ħafna taraġġ u bekk mar ħadd tarxin biex ikun jista' joħodha għalkemm kien skomdu għax hemmhekk kull ma kellux tik mamar. U kun min rid imur ikellmu kien rid imur hu hemmhekk, għax hu kien dedikat għall-mama l-ewwel il-mama, imbagħad kienu jiġu l-affarijiet l-oħra. Ġvida kien jieħu kura tagħha 24 hours a day, 7 days a week. Dejjem fis-sodda kienu stess jerfaħħa biex jbidlilha l-ħwejjeġ minn għajlajnuna taħat. Ma kienx jiġifieri iżomma bedridden ta' fis-sodda, ta' kien joħorġa fis-sajf, pereżempju, il-festi kollha. Kien joħodha fuq wheelchair il-festi kollha. Kienet demanding fuqu. Bniedem illi għalkemm kellu kobor enormi f'dak li huwa erf. Huwa bniedem sempliċi u li dejjem għex f'ħajja jien ngħid ta' faqar. Illa għaliex dak illi kont nara fil-dar tiegħu. Kien ħajja ta' sempliċi, ħajja ta' mħabba kbira għal mamma tiegħu u kien jexbi xejn. Father Peter ħafna jikkunsidraw bħala wieħed mill-aqwa mħuħ fid-dinja. Imma mbagħad Father Peter jinsa l-affarijiet ta' kuljum. Niftakru jinsa ħafna lill-Father Peter meta konna fl-istess kuritu, konna nagħmlu fid-dipartiment fl-istess kuritu. Niftakar il-mossa l-iktar komuni li niftakru biha kienet li dejjem narah ifittex fil-but tal-qansiet jew fil-but tal-qmis iċ-ċwievet, kellu mazz ċwievet u dejjem ifittex biex jara fejn qegħdin. Jiena ngħidlu Peter ġajna, għalli jgħidli iva, jgħidli naħseb qegħdin fil-but tal-ġlek. U ngħidlu mal-ġlek fejnu, jgħidli hemm ġew tfisser bil-kamra msakra. Ġew fil-ġieri kemm il-darba spiċċa jgħin lill-Father Peter ifittex il-karozza? Jgħidli ġew tista' tieni lift għax għandi bżonn immur sal-belt għax ħallejt il-karozza hemm. Lej jiena ngħidlu morru l-belt, nieħdu. Insuq minn tal-qroq, naslu Kastilja, iħares law lem, jgħidli mhux hawn qiegħda ta'. Ngħidlu fejn taħseb li qiegħda fih, naħseb. Edha x'imkien l-università ma nafx eżatt fej. Minħabba l-esperjenzi daqsxejn negattivi li kelli li jinsa ma jkunx hemm fejn ħalla l-affarijiet ngħid wara. Nivvjaġġaw id-dinja kollha, però titittini l-biljett
il-flus u l-passaport. Din Margaret, il-segretarja ta' Fader Peter. Kien nuċċali, marx kamil darba nfittxlu nuċċali, u ma jara xej minnar nuċċali. Karti li kollu bżon biex jimurġu meeting, unkun tajtomplu a few minutes qabel, unbat nitħol jiena u jkunu eżatti taħt għajnej. Iżdan kabara minn Malta, indunaw bler straordinarju ta' Fader Peter. Mhux tab xejn ġi mistieden jgħallem fi Franza, f'Sorbonne, l-Università ta' Ottawa, u ċintin nati fl-Amerika. Fader Peter jingħata dottorat minn l-Università ta' Brunel. Membru tal-UNESCO fl-Università ta' Milton Keynes fl-Ingilterra. Ingħata l-unur tal-mertu bil-Portugal. Membru fil-Planning Council tal-International Ocean Institute. Kien fil-Kunsil tal-Mediterrana l-Filosofija. Kien President tal-Assoċjazzjoni tal-Universitajiet tal-Commonwealth. Kien ukoll fil-Kunsil tax-Xjenza fil-Commonwealth. Kien konsulent tal-UNESCO. Ħata nifsek tgħidhom u fadal. Iżda minkejja id-dinja għarfu l-intelligenza ta' dan il-bniedem. ċorta waħda kultant Fader Peter jinsa jiekol. Darba kenna miegħu lecture aħna bejn l-erba u s-sitta. Li kien ifisser li jibda xi ħin wara l-erba u jispiċċa xi ħin wara s-sitta. U f'xi ħin wara s-sitta ħim minnhom ta' daqqa fuq moħħu. Għalissa naf għax jien bil-ġuħ? Għala x'inhu sejjer biex nikol il-kantin tlof sinar? Xi ħadd ġie jitkellem miegħi. U bqajt nitkellem miegħu, u mbagħad bqajt nitkellem ma' ta' warajh u bqajt nitkellem. U ġejt il-lectures u ma morx nikol, insejt imur nikol. Jinsa daw l-affarijiet. Jinsa l-affarijiet ta' kuljumek li jien int niftakru ħafna fihom. Pereżempju jekk inti tagħmel appuntament, tagħmlux miegħu, titagħmlu mas-segretarja tiegħu. Inkella jekk tagħmlu miegħu, m'għandek assolutament l-ibda ċans li se jżommu. Fader Peter anka l-appuntamenti li kollu jinsa, imma lill-ommu ma nisi jaqgħod. Kull darba li jitkellem fuq il-mamma tiegħu miegħi dejjem għajn neħkim jixelu u jixelu anke b'element ta' dmuħ. Kien qed jarati speċi tiddeterjora xi ftit. Wara 8 snin marida, wara 8 snin jieħu ħsieba, om Fader Peter tmut. Aħna bikbira għax kien iħobba. Niftakar il-moment meta hija wkoll meta mietet u meta Fader Peter kien għamel flimkien monument ta' assisin oħra il-qudisa tagħha u niftakar kien għamel diskors fejn wieħed jirrealizza kemm kien iħoss l-imħabba għall-ommu u kemm alla volja kienet ta' pisa għalih, era li x'kienet il-limita ħafna, imma akkosta dan il-limitazzjoni li kienet tagħtih. Xorta waħda fid-diskors li kien għamel il-Knisja, kien li wara biċ-ċar kemm jippreferi li ommu għadha miegħu jieħu ħsieba u toħodlu parti sostanzjali tal-ħin tiegħu milli llum ommu mhux qiegħda miegħu u għandu l-ħin kollu illi hu dejjem x'taqilli. Illi kollu. Fader Peter jagħtik l-impressjoni li hux bniedem kalm ħafna. Iżda pereżempju Fader Peter kapaċi jitlagħlu malaj. Imma mbagħad daqs kemm jitlagħlu malaj kapaċi jinsa l-fatt li qassis ma jfissirx li m'għandux difetti. Ma jfissirx li meta ssir qassis f'daqqa waħda d-difetti kollha li kelli se jisparixxu. Meta taqbiżlu sew. U jibda jgħajja tajjat u mbagħad. U jiena ġieli anki kont ninkwieta għax kont nara hekk jiżbel malaj. Imma hemmhekk magħmul issa min jgħid li għax għandu xagħru ħamra. Fader Peter għamel żmien twil jieħu ħsieb il-lommu, iżda qatt ma tgħallem. Jieħu ħsieb kif jagħti każ id-dehra tiegħu. Niftakar kienu jgħidu għadu hekk titgħallem tilbes ħares lej Fader Peter għax ma jlibsek ħadd. Dejjem jinqalalu xi ħaġa relatati ma' qliet. Meta ġew saliba kien student tiegħu jiftakar lecture partikolari. Naraħu dieħel dik il-bissima tiegħu u daqqa waħda klassi sħiħa tinfaqa titħa. Għaliex da Fader Peter jidħol, misintendi, il-miss
taħt il-qalsiet għall-ewwel darba għax dejjem nafu bil-qmis barra il-qalsiet imma mhux taħt il-qalsiet normali tiegħu imma taħt il-qalsiet tal-pijama. Darba anke bil-qalsiet imqatta' mara għall-lecture? Jien niftakru darba jiġi għall-lecture sa. Bl-istess qalsiet ġurnata wara ġurnata wara ġurnata. Ptiċrita enormi jiġifieri. U ħadd kulħadd jista' jgħidlu da, kulħadd jidher jgħidlu. U minn saħħa fl-aħħar nasib xi ħadd qallu. U dal-aħħar Father Peter sar jilbes iċ-ċinek tal-qalsiet ukoll. Dal-aħħar ukoll konna fit-tieċ tat-tifel u ġi għaddislu. Tlaqqa waħda naraħda jix-xenker u seqa. Kien hemm tabiba fuq il-post u ħasbek li niżillu t-sokkol. Kif nafu mhix sigrit li jibati bid-diabete? U din għalli jew waqalu t-sokkor jew nkella xi attakk tal-qalb. Bdiet tara fejn jissib t-sokkor u sejra tbella ħomlu. Fil-fatt hekk inġara kien illi l-qalsiet waqalu qed ipprova jidaħlu minn taħt is-suttana. U allura sar jilbes iċ-ċinek. Biex allura qalsiet tal-menu ma jqalux. Dalwaqt naraw ir-razzett li fih kien jgħix Father Peter. Dal-waqt niltaqgħu ma' waħda mis-segretarji li kellu Father Peter, Annabel. Iżda qabel ma nifqu, Ranier f'sadni jirrakonta kif reġa spiċċa bl-qalsiet. Din id-darba xrem ieħu stess mit-tieqa tal-ferrovija. Il-ħbib tiegħu iddeċidew li ħwejġu kienu imkabrin iż-żejjed. U allura marru għand ħajjat biex jagħmlu libsa ġdida. Father Peter jħu l-libsa miegħu fuq il-ferrovija malu għaġo pakket. Qabel ma kien se jasal Oxford, iddeċida li forsi tamin Oxford jasal libes pulit għal-darba. Allura mar fil-kamra tal-banju, neza ħwejġu. U minħabba s-sura li kienu fija ramihom mit-tieqa, Father Peter jiftaħ il-pakket. U flok ġileku qalsiet isib żewġ tixgiget. U Father Peter jispiċċa bl-qalsiet. U naturalment staħa joħroġ barra mill-kamra tal-banju. Sa kemm ġi l-kunduttur? Il-kunduttur kellu jmur idur mal-passiġġieri l-oħra biex jara jekk hemm xi ħadd li jista' jagħmel donazzjoni ta' qalsiet. U naturalment min nagħmel din id-donazzjoni ħeles minn xi qalsiet li kuku seta' jarmih kien jarmih. Allura xorta spiċċa wasal b'ġaketta pulita ħafna imma b'qalsiet imkabar. Il-biografija ta' Father Peter tkompli dalwaqt. Peter trabba l-belt mommu, missieru u tmien ħutu oħra. Dejjem isemmi anki meta jitkellem li hu mill-belt u min-naħa ta' San Paul. Biex waqt il-gwerra, Peter u l-familja tiegħu jaħarbu l-attakki tal-għadu mill-belt imorru jgħixu għawdex. Missier ommu kien tabib u waqt il-gwerra il-familja ta' Father Peter kienu marru joqogħdu għawdex. Bħal ħafna tfal oħra, Father Peter ma kienx imur skola. Iżda xorta baqa jistudja. Tant li meta spiċċat il-gwerra, qabżuh żewġ klassijiet. Father Peter għamel żmien ma jmurx skola formali imma kien jgħallmu nannuħ. Bir-riżultat li meta ġilura Malta wara l-gwerra qabeż żewġ klassijiet. F'Għawdex nibtet fih il-vokazzjoni li jsir qassis. Dak iż-żmien l-isqof ta' Għawdex kien Monsinjur Mikiel Gonzi. Ommu Missier Peter kienu ħbib kbar tal-isqof Gonzi. Ma minkejja l-biberija li Peter kellu ma l-isqof Gonzi, it-triq biex sar saċerdot ma kienx faċli. Wara li bħala żagħżugħ studja fl-Università Oxford, Peter imur jistudja Pariġi. Imma l-isqof Gonzi ħaseb li Peter kien mar f'post ta' tentazzjoni. U ma tantx ritt jgħinu biex jgħix waqt li kien qiegħed hemm. Allura kellu jaħdem billi joqgħod jiżboħ, ġilu ma kellux flus biżejjed kien jorqod taħt xi pont propju mal-fqar u min kienu bladjar. Imma f'Għawdex, l-isqof Gonzi jibqa' jinsisti li Peter għandu jitlaq minn Pariġi. Wara li jagħmel sentejn hemmhekk, irċieva ittra
li informatu li kien rebaħ scholarship li mor jistudja l-Italja u ma kienx applika għalih, fil-fatt kien iddeċida Monsignor Gonzi li tamin joħorġu minn hemm. Ma l-Arċis of Gonzi kellu relazzjoni ambigwa. Meta kont inkellmu fuq Father Peter, kien jammira l-intellett tiegħu, imma kellu wkoll ċertu biża' minnu. Fosthom għaliex Father Peter ma kienx esternament is-saċerdot tipiku. Wara ħafna studju, minkejja l-problemi kollha, fl-1958 Peter isir saċerdot u jibda jissejjaħ Father Peter. Father Peter jiġi ordnat saċerdot fi Duomo ta' Milan. Father Peter għadu jiftakar waħda mill-ewwel assoluzzjonijiet tiegħu wkoll. Meta jiena bdejt inqara 40 sena ilu, kien jiġu ħafna żgħażagħ jgħidu li French kiss dnub. U jiena kien ikolli ngħidilhom, aħseb ftit fuqha inti u wasal l-konklużjoni tiegħek. Imma Father Peter mill-ewwel jerġa' jkollu problemi mal-Isqof Gonzi. Għax Father Peter ma kienx jilbes il-kappell tas-saċerdoti? Darba jino Father Peter ħerġin mill-belt, xemx qawwija hekk u aħna ħerġin nerqu biex ngħidu hekk u naraw l-Arċisqof ħireġ dak iż-żmien kellu dik il-kadilla kbira. U Father Peter qed jara speċi sejqafa sejtina lift. U fil-fatt kif wasalna ma qaf l-Isqof niżel it-tieqa u għajt il-Father Peter. Father Peter bissima sejja speċi jaħseb sejt bilna l-bib. Fil-fatt aħ ħasla episkopali għax qalu xiġifieri inti qiegħed mingħajr kappell. Ma tafx li tibbes il-kappell għadha saċerdot. U Father Peter qalu ma jien m'għandix. Dak telaq it-tieqa u telaq. U bħajna aħna fejn kien nerġa' nibqgħu serin nimxuha u tama tagħna sewa sena bil-karozza ebet. 1987 Father Peter isir rettur tal-università. Imma uħud ħasbu li Father Peter ma kienx kapaċi jmexxi l-università l-quddiem. Father Peter għalkemm ħafna minni saħarsu liħ bħala persuna li dejjem huwa fi sħab ma kienux jarawh bħala bniedem prattiku u bħala bniedem li huwa kapaċi jamministra. Fil-perjodu li damu kien hemm żviluppi enormi tal-campus, tkabbir fil-bini, kabbir fl-infrastruttura, kabbir fil-suġġetti li kienu qed jiġu malma u tkabbir ukoll fl-ammont ta' studenti li kienu daħlu l-università. Tant il-mijiet ta' studenti bdew jiżdiedu li ma kellhomx aktar spazju. Fi ftit snin tant bdew jikbru l-ammont ta' studenti li ma kellniex fejn daw jitgħallmu. Fil-fatt kellna garaxxijiet li kienu jintużaw bħala stores illi kollna imbatluhom minn imħażen u nagħmluhom klassijiet fejn setgħu jitgħallmu l-istudenti. Iżda l-ewwel xogħol li kellu l-università kien tal-ibrar. L-università nistgħu ngħidu li beda bil-qiegħ, anke jekk f'ambjent li huwa jħobb bħala librar. 1991 Father Peter jerġa' jsir rettur tal-Università ta' Malta. Neħħew l-20 punt, neħħew il-kundizzjonijiet kollha li kien hemm biex persuna se tidħol l-università. Ingħataw l-istipendju. U Father Peter kien kruċjali biex jibda jingħata l-istipendjum lill-istudenti. Għalkemm kien hemm kontroversji marbutin ma l-istupendju wara biċ-ċar li dak kien ukoll ta' għajnuna għall-student. Bħala rettur kien rettur ta' viżjoni kbira. Jiena konvint li hu kien li stimola lill-politikanti lill-politiċi biex iwettqu din il-bidla fl-edukazzjoni u jissugraw jiftħu università b'xejn għal kulħadd għal min irid jistudja u llum qabel kienu forsi jiggradwaw ftit mijiet u llum kull sena jiggradwaw kważi 3,000 ruħ. U naħseb dak huwa l-akbar preġju u l-akbar rivoluzzjoni li għamel Father Peter. Naħseb huwa ossessjonat bl-edukazzjoni. Father Peter mhux bil-kotba u bl-istudju biss ossessjonat, imma anke bil-buffu. U dejjem jgħid il-klawn huwa persuna serja ħafna. Għandu dal-element traġiku u komiku fl-istess ħin. Il-klawn li daħek, però fl-istess ħin traġiku, għax id-daħ huwa professjoni u mhux istil naturali. Fil-buffu, Father Peter jinnexxielu jara lil Kristu. U l-ċerti niskandalizzatom il-figura ta' Kristu bħala buffu. Għalija il-klawn huwa wieħed illi l-ħin kollu jaqla fuq rasu.
inkollu jinġi fl-inkwiet. Ma kull darba jaqa' mal-art, imma jerġa' jqum b'daħqa u kapaċi jagħti ferħ lin-nies. Anke meta huwa qed juri ruħu fl-iktar ċirkostanzi li waqgħu d-dinjità tal-bniedem. U naħseb li din hija figura mill-aħjar ta' Kristu. Qabel ġietu l-ħajra li jsir qassis, Father Peter xtar jsir buffu. Meta kien barra minn Malta, darba Father Peter imur jara ċirklu u jidħol backstage. Daħalġo kaġġa ma' tigra u ma' gidbetux. Meta kien rettur Father Peter sapruħu f'moment imbarazzanti wkoll. Ċempilli ċaħat li inserta kien imħallef. Evidentement biex jipprova jinfluenzani dwar riżultat ta' xaħat li u kien jaf fil-matrikola. Naturalment da waqqaftu mill-lowel. Xaħatlu, għandi kurzita xaħatlu. Oh, ekku, nisiltu t-telefonu, mux. Wara ftit żmien, għajmin għax, mbagħad wara kien hemm kontratturi u nis ta' kull xorta. Li pruvaw influenza. Oh, skur. Wara ftit żmien ndraw li dak kien għal xejn u ħadd ma baqa' iktar jipprova. Iċaqlaqni b'da. Daċċe diffiċli x-xaħmek li, ġifri l-flus ma jinteressa. Dan ir-razzett ukoll jinsab fl-università. L-istess razzett li fiħex meta kien rettur. Kien għażel li jmur joqgħod fl-università biex ikun qrib ħafna tal-istaff u anke tal-istudenti. Dil-farmhouse kienet mara l-essa ta' biċċiet ir-renovaha. Għada mek rinnovata sal-lum u Mario oġġo fija. Father Peter kien iżu Dominio Zajrem. Father Peter kien ħalli l-bib tar-razzett dejjem miftuħ u ħafna kienu jmorru għandu għal xi parir. Wieħed kien jaf illi jekk għandek xi ħaġa vera urġenti u jew xi ħaġa taqsim il-qalb għax kull ħaġa immaġinabbli kienu jmorru għandu. Jew xi bżonn da l-bib miftuħ. Jina ġili biex stajt inkelmu kelli mmur jina f'laxxa ta' billej. Kont tal-artisti, mużicisti, nis fqar, nis ma jafux jikbu. Kienu jiġu għandu wkoll. Inti x'int, int min int, il-bib miftuħ għalik. U biex tkellem lill-Father Peter kien ikollok id-dum xi ftit tistenna? Ma kienx hemm għax inti il-Ministru jew għax inti l-Prim Ministru jew għax inti xaħat ġejt minn barra. Jekk qed ikellem xaħat li għandu qalbu maqsuma jew kella xaħat li kien se jagħmel suwiċidju u spiċċa ddeċida qabel imur jagħmel suwiċidju jiġi għandu għax kien ikollu daw il-każ li ma tistax titlaqhom. Din is-sala Erin Seraċino onglot fl-Università ta' Malta. Erin kien kiteb dizzjonarju bil-Malti u kien ukoll iż-żiju ta' Father Peter. Erin Seraċino Onglot kien żagħżugħ fuq tiegħu u kollu praspar bħal nepu tiegħ, Father Peter. Imma bħal neputi wkoll kien iffissat fl-opra. Meta konna mmorru għandu anke Peter da dejjem jagħmlilna lezzjonijiet tal-Malti, imma dejjem irid isemmanna xi biċċa mużika. Kellu mużika vasta ħafna, tista' tgħid l-opri kollha immaġinabbli. Forsi minn hemm ġiet il-ħajra li jikteb l-opri. Ovvjament l-interessi ta' Father Peter ma jispiċċaw qatt mill-ħmir għall-mużika. Father Peter awtur ta' erba' opri b'mużika ta' Charles Camilleri u palki ddisinjat minn Richard England. U Father Peter għalhekk huwa intellettwali totali, totali f'liema sens, mhux filosofu biss, mhux teologu biss, mhux mistiku biss, imma bniedem illi jifhem ħafna profondament fl-arti, il-mużika, il-pittura u il-letteratura. U dik li tagħmel il-Father Peter differenti, tista' tkellmu fuq kollox, ikun jaf dwar kull suġġett taħt il-kappa tax-xemx. U fuq kwalunkwe suġġett, jiena dik li tagħġibni, jiena diskuti l-arkitettura miegħu. Father Peter kiteb ħafna kodba wkoll. Minkejja li kiteb ħafna kodba li jistudjawhom l-università, it-teżi li huwa għamel
fuq filosofu Ġermaniż hija illum meqjusa bħala waħda importanti fil-qasam, fil-qasam tal-istudju tal-ħsieb Ewropew. Imma dal-bniedem kiteb ukoll tfal. Fader Peter minn xkunitu kien imdawwar bil-kotba. Li taqra kienet ħaġa naturali d-dar. Omm Fader Peter dejjem stinkat biex ulieda jirnexxielhom fl-edukazzjoni tagħhom. U kienet iddaħħal fina illi wieħed jieħu gost jistudja, illi tistudja miex xi kastik. Ta' 21 sena, Fader Peter jitlef lill-missier. Dakinhar li jmut missieru, Peter kien qed jistudja fl-Università ta' Oxford. Ra li l-missieru jmut kmini, kien lest joħroġ jaħdem, ġifieri joħroġ mis-seminarju, iċedi l-aħħar sena tiegħu Oxford, iċedi kollox biex jaħdem għall-ħutu għax hu kien it-tifel il-kbir. Il-mama kienet ta' karattru sot ħafna. U meta mit il-papa l-ewwel ħaġa li l-ewwel deċiżjoni li ħadet kif miet li ħadd mhux se jintorrompi l-edukazzjoni. Kam what may. Fader Peter u seba' ħutu jkomplu jistudjaw. Ukollha jirnexxielhom jistudjaw barra minn Malta. L-aħwa kienu bejħedu ieħor miftemin li malli jistudja wieħed mbagħad jara kif jgħin lil tawarah. F'ħajtu Fader Peter rid jgħix u jaħdem biex it-tagħlim soċjali tal-Knisja jsir realtà. L-impenn ta' ħajti kollha prinċipali kien li nipprova li d-dottrina soċjali tal-Knisja, l-viżjoni politika u soċjali tal-Knisja tiġi tradotta f'realtà għaw Malta. Fader Peter waqqa fil-grupp ta' Zaza ħaddim Ansar. Jena għalija kien l-aħjar żmien ta' ħajti, eh? Kien meta żmien meta kien ħafna, speċi meta ħafna tfajliet ħarġu jaħdmu. Allura kellek ħafna ħaddim ma' Żgħażagħ. Dak iż-żmien beda rridu jdaħlu dal-aspett fiż-żgħażagħ li x-xogħol hija xi ħaġa dinjetuża. Ma kienux jafu d-drittijiet tagħhom pereżempju. Ma kienux jafu li ċerti kondizzjonijiet li kienu jsibu ruħhom fihom lanqas kienu legali. Fader Peter kellu qan wieħed li għallem li dawn iż-żgħażagħ li kienu għadhom kemm daħlu fid-dinja tax-xogħol. Kultant kienu affarijiet li lilhom kienu jdejquhom verament. Kultant kienu affarijiet li qas kienu jirrealizzaw li għandhom idejquhom illi ma kinux ġusti. U dawna konna niddiskutuhom flimkien, niddiskutuhom fil-dawl tal-Vanġelu u minn hemmhekk naħorġu x'għandek tagħmel. Lil dawn iż-żgħażagħ Fader Peter kien dejjem jirrepetu ilhom dawn il-punti. L-ewwel qara x'inhu jiġri u mbagħad qis fid-dawl tal-Vanġelu u mbagħad aħmel. Għamel xi ħaġa biex tirranġa s-sitwazzjoni tiegħek. Iżda Fader Peter mhux dejjem kien ikun fil-ħin għal dawn il-laqat. Sens ta' ħin ma kellux. Assolutament, jiġifieri min jif mhux l-ewwel darba li jagħmel żewġ appuntamenti fl-istess ħin. X'inhu huwa l-ħin għal Fader Peter? Jien naħseb hekk tagħmellu din il-mistoqsija għal Fader Peter. Joħodlok sija biex jispjegalek x'inhu huwa il-ħin. Hemm dualiżmu fih. Il-Peter sara xi nonglot li jaġġel u l-Peter sara xi nonglot kajman kwiet u jgħidlu Fader Peter, taġġielx stennini sabiex iż-żewġ Peters jingħaqdu flimkien u jsiru il-persuna waħda illi verament huwa Fader Peter. Fader Peter kien ukoll imsemmi għall-quddiesa li kien għaddes b'mod differenti. Naħseb li Fader Peter kien l-ewwel persuna Malta illi juża slides biex jispjega l-Vanġelu. U niftakar l-ewwel darba li qatrajt tqarbilna dbil il-ħobs fl-imbit. Qabel li fl-or kien imbagħad ma jidħolx il-Knisja hu. Kienu ġew idoqqu pereżemp ġew idoqqu bil-kitarri, il-quddiesa. Dalwaqt ngħixu l-mumenti meta Fader Peter stess kien qrib il-mewt. Iżda qabel ma nifqu, niskopru l-annimal favorit ta' Fader Peter huwa l-ħmar. Fil-kamra tiegħu id-dar tal-kleru għandu kollezzjoni ta' ħmir. Fil-ħmar, aħna naraw ħmar, u ngħidu ħmar il-dak li jkun. Fil-ħmar kulħadd jara. L-injorant, l-imwarrab, l-annimal li ma tridux. Fader Peter għandu imħabba lejn dawk li huma marbin, jaħdem mal-marġinati. Il-biografija ta' Fader Peter Seraċino Inglott tkompli dalwaqt.
din id-dar fejn bħalissa jgħix Father Peter, id-dar tal-kleru. Din il-kamra ta' Father Peter. U din il-pultruna tiegħu. Għall-bħitam miksija bħafna x-kafe fuq kodba. Kodba kull fejn jiddawwar wiċċek fl-art mal-ħitan, kullum kien ikun hemm il-kodba. Hija dika id-diżordni. Organizzata illi bniedem bħal Father Peter ikollu, mhux bniedem. Kodba miftuħa, kodba fuq is-siġijiet, kodba fuq is-sodda. Il-ħajja tkompli għalih il-lejl huwa sempliċement intermezz nagħmlu jiena biex l-għada jkompli. Fuq din il-pultruna, Father Peter qatt tasiegħu għal jaqra. Jaqra jaġġel, għandu l-kapaċità li jaqra jaġġel ħafna, jiskenja iktar minn jaqra naħseb jiena. Father Peter għandu kodba dwar suġġetti differenti. Fuq il-reliġjon, fuq is-sess, fuq il-ħmir. Father Peter jaqra fuq kollox. Ġieli rajtu jisfolja ftieħ għal 10 minuti u jisfoljaħ, ma jkun diġà fehem l-essenza tiegħu, jkun jista' jagħmel kritika fuq il-ktieb. Fid-dar tal-kleru jiġu saċerdoti li jkunu kibru fl-età u li jkollhom bżonn min idur bihom. Qabel ma mar dar tal-kleru, għal jien meta kont università kont ixieħ wieħed. Iktar wieħed li kważi xi għandu għandu kun diabete u affarijiet. U allura jien kont inħossni l-iktar wieħed anzjan, iktar wieħed magħkus, għal bad mod dar tal-kleru, għal kont l-iżgħar wieħed u l-iktar wieħed f'sikti. Father Peter kun rip il-mewt darbtejn. Father Peter tieħad taktal qalb l-uffiċċju tar-rettur fl-università. Kien taħad taf qalbu attakk serju ħafna. Iżjed milli ħafna iżjed milli kien jirrealizzaw. L-attakk ta' waqt li kien l-università, uffiċċju tar-rettur. U għadu l-isptar u fl-aħħar iddeċidew li għandu bżonn bypass. Dak iż-żmien l-operazzjoni ta' qalb kienu għadhom fil-bidu. Father Peter jaħseb li l-operazzjoni mhux se tirnexxi u li se jmut. U hemmhekk fej beda donnu jaqta' qalbu jgħid kważi aħjar ma għamilta xejn dil-operazzjoni. Kif kont naf kif se niġi. Lejliet l-operazzjoni Father Peter jagħmel lej sħiħ jikteb litri l-ħbieb tal-qalb tiegħu. Biex f'każ li jmut ikun sellem l-ħbieb tal-qalb. Lejliet l-operazzjoni kien qed jikteb itri lil ħafna nies fej. More or less kien qed jaħseb jekk imut, allura dawn kien qed jibilhom it-tri fejn kien qed jirringrazzjahom ta' kemm hu. Issi l-operazzjoni. Wara 24 siegħa, fortunatament Father Peter jerġa' jiftaħ għajnejh. Wara li Father Peter jirkupra u joħroġ mill-isptar, Father Peter jerġa' jidħol l-isptar. Kien fistat li għad Father Peter kważi se nitilfuħ. Ftiġġi matwara nara ħtira fuq il-palk u b'dak l-entużjażmu tiegħu jagħmel dir-riċessjoni fuq dan is-CD fuq il-poeżiji ta' Geoffrey Giri u rajtu jisur xogħol ta' mill-ġdid. Father Peter, Assis, imma għandu ħafna opinjonijiet li jafu jidru kontroversjali. Jiena naf min huwa assolutament konvint li ż-żwieġ tiegħu kien null. Jiena wkoll konvint li da żwieġ kien null. U di persuna li kienet miż-żewġa u qiegħda tgħix ma' xi ħadd ieħor, però għax għandha l-konvinzjoni fil-forum intern għalkemm ma setax tippruvah pubblikament illi iż-żwieġ huwa null, dinha qiegħda toqgħod ma' xi ħadd ieħor u tista' titqarben. Minn banda ħafna jaħsbuh u hekk li għandu idejat miftuħin u progressiv u ħaġa oħra. Però mill-banda l-oħra meta mbagħad jindunaw li qiegħed jitkellem anki bħala qassis, xi wħud donnhom jibdew jissorprendu ruħu. Ġimma kors ta' kana huwa ridikolu bħala test ta' jekk wieħed hux preparat biex jiżewweġ. Kważi kien aħjar l-eżami li kien jagħmilhom qabel il-kappillan. Jiena konvint li hawn ħafna iktar żwieġijiet nulli milli fil-fatt tammetti l-Knisja jew tammetti l-Qorti Ċivili. Insemmi żewġ okkużjonijiet fejn Father Peter ħa pożizzjoni bħala saċerdot li ħafna drabi sejba mhux kompatibbli ma' saċerdoti tradizzjonali Maltin. Waħda fuq l-IVF
l-in vitro, ġifiri, fertilization, kellem moċċar, anki jemmen, per eżempju, għandek tifriza, ġifiri, l-ovum, il-bajda tal-mara, għax jgħid li meta tifriza inti mhux qed toqtola imma qiegħda tikber, u fl-aħħar dibattitu li kellna propju, u spikka fil-fema tiegħi il-karattru sekulari razzjonali tiegħu fuq il-kwistjoni tad-divorzju. Li fejn kien hekk saċerdoti kien qegħdin jgħidu min jivvota iva jista' jagħmel dnub. Fader Serafino Anglot ħareġ u qala ċara isma' ivvota skont il-kuxjenza tiegħek u ma tkunx qed tagħmel dnub. Anzi minn ma jivvota skont il-kuxjenza tiegħu ikun qisu speċjat jagħmel dnub. Kattoliku li jkun ħaseb u li fil-kuxjenza jkun iddeċida li jaqbel mad-divorzju, ikun qed jagħmel dnub jekk jivvota favur? Jkun qed jagħmel dnub jekk jivvota kontra. Għaliex il-prinċipju huwa għandek dejjem timxi skont il-kuxjenza. U jiena m'għandix dubju li xi darba jew oħra xi jisqof anki minn Mikel Gonzis sal-lum sejjaħlu biex mod attent. Dawn huma l-elementi li jagħmlu l-Fader Peter differenti ħafna minn nies ordinarji oħrajn. Minkejja l-opinjonijiet kontroversjali tiegħu, Fader Peter qatt ma jgħid xi ħaġa li b'xi mod se tmur kontra d-dottrina Nisranija jew d-dottrina Kattolika. Ħafna nies jaħsbu li Fader Peter moħli għax sar qassis u li seta' jagħmel ħafna aktar affarijiet kieku ma sarx qassis. Jien dejjem ngħid Fader Peter li iżni qatt ma ħares leħ li kien saċerdot. Qatt ma ħassejt li hu saċerdot. Lekċer università iva, filosfu iva, fil-politika iva, l-element ta' saċerdota li fih għalija fajnija ma jispikkax. Ħafna nies jgħidu. Jiena ma nafx kif sar saċerdot, dak iktar tal il-Knisja mill-laħħa kif jista' portija, fil-fatt ħa ħafna. Kieku Fader Peter ma sarx qassis kien jiżewweġ Ġappuniża. Għal aktar minn darba li għalkemm qatt ma kkonsidra żwieġ serjament dejjem ħasd il-vokazzjoni ta' saċerdot, imma li kieku kellu jiżewweġ Ġappuniża. Minkejja li kulħadd jibqa' impressjonat bl-intelliġenza superjuri ta' Fader Peter, uħud jgħidu li Fader Peter jgħix fi sħab. Aw dal-mit illi huwa distrad daqshekk. Kienu anki jagħmlu ħafna ċajt fuq Fader Peter, pereżempju għaliex kienu jafu li jinsa. Darba vvintaw ċajta fuqu li flok tal-ajruplan li kellu jieħdu Malta jew ma nafx fej, qabad ajruplan bieħor u mar il-Peru. Dina kienet ġriet bħala ċajta l-università. Anke li jikteb żewġ idejn. Tgħallem jikteb biex xellug minħabba inċident li kellu fl-Afrika għaliex kien hemm ġlieda u laqtuh b'sikkina. Allura biex ma jinkwitax il-lommu tgħallem jikteb biex xellug. Dika vera jirrakkunta u stess. Imma li kien jikteb żewġ idej fl-istess ħin, jiena qatt ma rajtu jagħmel hekk issa. Din Josephine, oħt Fader Peter. Tinqas minn 40 sena, oħt Fader Peter tmut u tħalli erba' titfal warajha. Josephine l-ewwel, meta żgħir ħafna u ħallet erba' titfal. Wara l-mewt oħtu Josephine, Fader Peter u oħtu jkomplu jrabbu l-itfal tagħha. Josip jurjhom il-homeworks, niftakru jurjhom il-homeworks u kollha xu. Wara l-mewt toħtu, hu Fader Peter jimrat. Naħseb dik l-iktar daqqa ta' ħarta li ħa Fader Peter meta marret Franco. Kien ikun emozzjonat ħafna. Kien għalkemm hu kien bniedem li kien jaċċetta kollox illi m'hemmx tagħmel ma kienx risposta lih. Jiġifieri jekk tgħidu ma Peter m'hemmx tagħmel ħafna issa le kien jibqa' jinsisti. Fader Peter kien viċin ħafna ta' ħuh Franco. Kellu rabta speċjali ma Franco. Franco kien bniedem dedikat ħafna. Kien jiġifieri kien bniedem kwiet u umli. Kien bniedem magħruf internazzjonalment fis-soġġett tal-ekonomija tal-agrikoltura. Wara ftit, Franco hu Fader Peter imut. Din Annabel Vassallo. Annabel kienet segretarja ta' Fader Peter. Naturalment jiena skoprejta ħafna qabel għax anke bħala tittajpja, waqt li t-tajpisti l-oħrajn ħafna drobi ma jkunux jafux qegħdin jittajpjaw, jittajpjaw tajjeb, ma jagħtux każ il-kontenut.
Ih, kienet dejjem is-saqsini imma dik l-istorja la Valletti jissagrifika lill-ibnu hemmhekk. Fuq il-kontenut tagħha kellha din il-kurjużità biex ngħidu hekk li huwa dan l-interess fil-ħajja. Annabel baqgħet sal-aħħar twassal il-messaġġ. Irrid ngħix. Illum il-ġurnata is-segretarja ta' Father Peter hija Margaret. Ila segretarja ta' Father Peter 20 sena. Trid tkun paċenzjuża ħafna għax hu mhix bniedem eżatti kif jidher u diffiċli wkoll. Ħafna prosper jagħmel u kif ukont kittieba bħalu dejjem ngħidilu di storja ngħidlu nikteb ktieb u nsemmih il-prosper ta' Father Peter. Father Peter, il-ħmara, il-buffu, il-qassis, il-fqir, il-professur, il-librerija mixja fl-art. Is-sabiħ tal-gbniż kbar u waqgħu li ma jibqgħux kbar imma li jsiru żgħar. Father Peter, meqjus bħala wieħed mill-aktar persuni intelligenti u umli fid-dinja.